Il-patteġġjamenti li jiġu deċiżi jgħinu ħafna lill-qrati Maltin u l-familji tal-vittmi ikunu jistgħu jalqu kapitlu ta' feriti li ġarbu f'ħajjithom. Dan iddikjarah l-imħallef emeritu Antonio Mizzi Mawanius fis-sfond ta' 3 patteġġjamenti li ġew deċiżi mill-qorti fl-aħħar ġimagħtejn. Dawn l-iżviluppi sinifikanti li seħħew jinvolvu 3 akkużati, fosthom Jeremy Camilleri li ammetta li qatel lil Pelinkaja kisaħu bieret fit-18 ta' Jannar tal-2023, Jesper Christiansen fejn ammetta li kien involut fil-qtil doppju ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski f'darhom ta' Sliema fl-2018, u Elliot Paul Busuttil li ammetta li qatel lil Mario Farrugia ta' 62 sena f'Ħal-Qormi f'April ta' sentejn ilu. L-imħallef Mizzi li llum jokkupa l-kariga ta' Kummissarju għal-Liġijiet spjega li patteġġjament ifisser li l-prosekuzzjoni jiġifieri l-Avukati Ġenerali u l-Avukati Difensuri jiftehmu fuq piena adekwata għall-akkużat. Tenna li matul iż-żmien saret evoluzzjoni fid-drittijiet tal-qraba tal-vittmi. Qal illum il-ġurnata il-qraba jkunu infurmati dwar l-iżviluppi li jipproċedu dwar il-każ, xi ħaġa li żmien ilu ma kinitx issir. Illum il-familjari tal-vittma huma involuti f'dal proċess, huma infurmati u sa ċertu punt għandhom ftit, teknikament le, imma għandhom ftit ta' bearing fuq l-Avukat Ġenerali x'għandu jitlob jew ma jitlobx. Intant l-imħallef Mizzi indirizza argumenti fejn qed jintqal li meta fil-qorti jiġi deċiż patteġġjament, l-akkużat ikun se jingħata pina inqas minn dak mistenni. Huwa rimarka li din hija biss perċezzjoni żbaljata għaliex kull patteġġjament li qatt tingħata dejjem qabeż il-35 sena ħabs. Dak hija letteralment il-grad inqas mill-ogħor. U ma naħsibx li wieħed li għaddi 40 sena l-ħabs u eżattament a joyride. Mal-imħallef Mizzi tkellimna dwar kif il-proċess ġudizzjarju ta' Malta jibbenefika bil-bosta meta jiġi deċiż patteġġjament e kif dan jassigura li l-kors tal-ġustizzja ikun wieħed aktar effettiv u effiċjenti. Aċċenna li bis-saħħa hekk il-qorti tifranka l-ħin, il-flus, l-ispazju u n-nies involuti fil-perkors tal-ġudikatura. Flus veru. L-istat jifranka l-flus għax m'għandux għalfejn jagħmel ġuri u nifqu hemmhekk. Però l-iżjed ħaġa importanti hi l-ammont ta' ħin. Il-rati jiffrankaw il-ħin, il-rati qed jineħħu mill-backlog enormi li għandhom. Ma ninsewx illi għalkemm hemm 3 imħalfin tal-kriminal li jagħmlu ġifieri ġurijiet eċċetera, però l-ispazju huwa ridott ħafna. Huwa veru wkoll li qed se tiżdied awla oħra. Però li minn dan l-imħallef Mizzi tenna li l-qraba tal-vittmi huma esposti għal trauma kostanti minn meta beda l-każ sakemm jinstab l-akkużat u fl-aħħar mill-aħħar issir ġustizzja. U għalhekk li dawn il-patteġġjamenti huma sostanzjali biex jgħinu l-każ jingħalaq u l-qraba tal-vittmi ma jibqgħux jgħixu f'bozza u jimxu l qudiem. Dawn il-patteġġamenti jgħinu illi il-każ jingħalaq għalihom. U l-familja ġifieri tqiegħed warajha dik it-trauma li għaddiet u li qed tgħix. Għax inti trid tagħmel patteġġament ejja ngħidlu li jieħu ftit xhur. Paragunat ma' każijiet li jridu jmorru ġuri, dawn jgħaddu snin kbar. Ġifieri snin kbar b'tensjoni ta' dawn il-familji illi ma jafux eżattament se jiġri u ma jiġrix. Jridu il-ħajja hija magħmula minn sitwazzjoni li inti trid tagħlaq u timxi l qudiem.